nies meta ngħidulhom pasturi. Issa l-presepju. Għamilna presepju aħna. X'għamilna kif għamilni il-presepju? Għamilna gazzetti. Ma għamilna d-drab, mela sajna gazzetti biex għamilna. Xerrabnija. Mela, stenna ftit. Il-qiegħ x'għamilna x'u sajna biex għamilna? Il-loj. Karta ibda. Minn fejn ġibniha il-karta? Mid-tassiri. Mit-tassirji, bravo, karta Tassiri tassirji. għamilna bil-glub, xarrabnija fl-ilma. Senna, mux il-karta tassirji, xarabna minna l-gloj, u għaxħannija u ġiljiet. Umbat, kif dejna namlu il-presepju? Għamilna l-karti. Karti x'kienu l-karti? Karti tajbin sbieħ? Le, kart il-gazzetti. Gazzetti. U bat bdejna nibdu. Il-gazzetti x'għamilnilhom tfajnijhom? U tfajnijhom fuq xulxin. Umbat ċibdejna nitfaw biex jagħmlu ma' xulxin il-gazzetti? Dejna namlu il-gloj. Very good, dejna namlu l-forma. Fej għamilnieħom bat? Brava, Gajer, fejn tfajnieħ? Għalix tfajnieħ fit-tieqa, Gajer? Biex jinxef. U meta nixef x'għamilnielu? Zbajnieħ, biex zbajnieħ? Bis-seba kannella, very good, tajnieħ naħlet, ħodor. Umbat, il-presepju wara li l-estejnieħ, x'għad tfajnielu għaw ġewwa? Il-bambi, tfajnielu l-bambi ġewwa. U għandna l-presepju tagħna mintu intom is-sada. Very good, bravo. Mela.